Fl-aħħar xhur persuni li jgħixu għawdex u li jieħdu l-mediċina tal-HIV qed ikollhom jiffaċċjaw skariġ żejjed biex jieħdu trattament tant importanti għalihom. Ftit ta' xhur ilu il-Gvern bidel il-mediċina tal-HIV. Iżda maħħan bidel ukoll il-proċess biex wieħed jiġbora. Iva, f'dawn l-aħħar xhur daħħalna trattament ġdid tal-HIV. Fil-fatt fejn qabel persuna li qed tieħu din il-mediċina se tiġbora mill-isptarijiet, issa dawn jistgħu jinġabru mill-ispiżeriji. Dan ikkonfermah l-istess Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Minflok jiġbruh minn ġol l-isptar tagħna illum jistgħu jiġbruh ukoll mill-ispiżeriji. Ġifieri dak li inti semmejt li kienet jiġri żminijiet oħrajn illum m'għadux qiegħed jiġri għax il-pazjenti bl-HIV qed intuhom l-aqwa kura possibbli u bl-iżjed mod konvenjenti għalihom ukoll. Madankollu dan it-tibdil qed jagħmilha ferm diffiċli għall-Lawċin u persuni residenti fuq din il-gżira biex jakkwistaw it-trattament tagħhom. Dan għaliex fejn qabel dawn setgħu jiġbruh mill-isptar ta' Għawdex, issa jridu kull darba jinżlu Malta għaliex il-mediċini mhux disponibbli f'Għawdex. Il-President tal-LGBTIQ Gozo Eman Borġ tkellem ma' Net News fejn appella biex din il-kwistjoni tiġi riżolta kemm jista' jkun malajr. Qegħdin fis-sena 2021 qegħdin f'nofs pandemija u pazjenti nies li jgħixu bl-HIV Għawċin qegħdin jiġu sfurzati imorru Malta biex jaċċessaw din l-istess mediċina. Kull mediċina ta' kull trattament jrid ikun aċċessibbli f'Għawdex. Sallum dawn il-persuni mhumiex jingħataw soluzzjoni u madbatija li diġà għandhom qed jiżdidilhom l-iskariġ żejjed biex sempliċement jieħdu trattament li għandhom bżonn.